Selmilkom u grazzi tal-li ġejtu għal din il-konferenza stampa tal-Partit Laburista. Din il-konferenza titratta dwar id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista li iddikjarat idonei iż-żewġ kandidati għal kap tal-partit l-Avukat Bernard Grech u Adrian D'Elia. Il-kwistjoni hija li l-proċess ta' due diligence kien wieħed superfiċjali għall-aħħar u dan kif ħanispjegaw. Tajjeb ngħidu illi hemm diversi forum ta' due diligence. Illum il-ġurnata anka koppja li tmur tixtri l-ewwel dar tagħha tgħaddi minn forma ta' due diligence jew persuna li tmur tixtri vettura tgħaddi minn proċess ta' due diligence għal min jaħdem fil-kamp kummerċjali jaf x'in ngħid għaliex anke meta persuna professjonali tiġi biex tingaġġa klient ukoll irid jgħaddi mill-proċess ta' due diligence. Però mbagħad meta nitkellmu fuq politically exposed persons illi Bernard Grech dalwaqt ikun jekk jassumi l-kariga li qed jaspira liha, it-threshold tal-proċess ta' due diligence huwa l-aktar wieħed rigoruż. U allura anke rigward dak li ġie rapportat fil-medja, il-kwistjoni ta' taxxa il-kwistjoni fiskali ta' Bernard Grech, wieħed isaqsi xi proċess sar. Ġifieri l-Partit Laburista qed jgħid li sar proċess superfiċjali u qed ngħidu li għandu jiġi ippubblikat biex il-poplu jkun jaf x'kienu l-kriterji li waslu li taw il-green light liż-żewġ kandidati. Tajjeb ngħidu dak li ġie mhux qed ngħidu xejn ta' barra minn hawn għax dan kollu ġie rrappurtat fil-medja, il-kwistjoni ta' Bernard Grech, il-nuqqas ta' compliance ma' dak li jirrigwardjaw il-liġijiet fiskali fosthom id-dħul tat-taxxa u l-vet. Tajjeb nispjegaw għall-benefiċċju tal-telespettaturi meta ngħidu taxxa fuq id-dħul, skużani, l-ewwel taxxa fuq id-dħul hija li meta persuna taqla ammont, tiddikjara ammont, parti minnu persentaġġ minnu jiddependi skont id-dħul jgħaddi għand il-gvern. Dak huwa l-ewwel obbligu fiskali. L-obbligu fiskali li ieħor li kellu Bernard Grech huwa li meta inti tiġbor il-vet fuq fi li tiġbor mand klijenti, dak il-vet li huwa ta' 18% skont il-liġijiet fiskali tagħna, irid jgħaddi ġeneralment kull 3 xhur lill-Kummissarju tat-Taxxi Interni. Dak huwa obbligu li kull professjonist għandu. Dan wera l-atteġġament ta' Dr. Grech illi fis-snin li għaddew ma kienx compliant ma' dawn il-liġijiet fiskali. Jien mhux qiegħed biex nattakka personali il-Bernard Grech li huwa kollega tiegħi, naħseb jiena wieħed mill-aktar li kelli dibattiti fuq il-medja, fuq it-televiżjoni ma' Dr. Grech, però Dr. Grech issa daħal fl-arena politika qed jaspira li jkun kap ta' partit, kap tal-oppożizzjoni u possibilment Prim Ministru u allura ġala darba jaspira li jkun politically exposed person, ir-riga ta' due diligence għandha tkun waħda rigoruża u għalhekk invista ta' dak kollu illi smajna fuqu fil-medja wieħed jippretendi illi il-kriterji li jużaw il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista tal-Partit Nazzjonalista inkunu nafuhom. Speċjalment anke għad-dawl tal-fatt illi Dr. Grech ilu jippontifika dwar ir-riga li għandha tintuża speċjalment għal nies li huma ixaqilbu lejn il-Partit Laburista jew li m'għadhomx daqshekk jappartienu għall-Partit Nazzjonalista u allura l-istess riga nippretendu li għandha tintuża għal kulħadd. Nafu illi Dr. Grech naqas milli jispjega li x'maħallas dawn l-obbligazzjonijiet fiskali li kellu u kif ħallas dak dovut minnu. Mod diżappuntanti sab refuġju fil-politika tribali u anke mill-ħsara li rwol tal-medja indipendenti li xogħla hu li żomm il-politiċi kontabli għal dak li jagħmlu u ħarġu wkoll il-double standards tal-karattru ta' Dr. Grech. M'hemmx għalfejn kompli nelabora fuq il-fatti qegħdin kollha għad-dispożizzjoni tal-pubbliku nuqqas ta' 30 sena juri wkoll
nuqqas fl-organizzazzjoni tal-persuna, speċjalment persuna li qed taspira li tkun Prim Ministru. Tajjeb issa ngħaddu għall-ewwel klip biex nisimgħu wkoll dak li kellu xi jgħid Dr. Bernard Grech. Ninsab konxju li numru minnkom tinsabu mħasbin fuq l-istejjer li ħarġu dwari fir-rigward tat-taxxa. Nirrikonoxxi li anke jien imħasseb u perpless għaliex nammetti illi stajt kont aktar attent billi din is-sitwazzjoni ma tiġrix. Ġimgħa ilu, qabel ma bdej din il-mixja, jiena ħadd ħsieb illi niċċekkja u nivverifika kull pendenza li seta' kelli. Intom tifhmu illi il-Gvern, il-Partit Laburista ma jieħux pjaċir li jara li nersaq lejn il-politika. F'ħajti qatt ma kelli problemi la ta' taxxa, la ta' issues finanzjari, qatt. U allura min jipprova b'xi mod jivventa u jikdeb u jippersisti f'dak il-gideb. Tajjeb ngħidu biex nagħlaq hawnhekk mill-aspett legali u nħalli fidej l-Onorevoli Glenn Bedingfield biex jitkellem ukoll dwar l-aspett politiku. Ta' min isemmi l-governanza u rule of law li tant inna nisimgħu dwar għal dawn l-aħħar sentejn, però ħroġ il-għaġeb dawk li jipritkaw il-governanza issa donnom sparixxew. Nerġa' nisħa illi dan ir-rapport għandu tal-due diligence superfiċjali ngħid jiena għandu jiġi pubblikat biex il-poplu jkun jaf x'riga ntużat, nafu li fir-rigward ta' politically exposed persons id-due diligence huwa wieħed rigoruż u allura naħseb li għandna nkunu nafu dan il-metodu u anke ir-rapport li għandu jiġi akkonjizzjoni tal-pubbliku. Grazzi Andy, naqat mal-kollega biex nawgura l-kulħadd il-komplement tal-wara nofsinhar tajb idher hawnhekk illum għaliex. Illa għaliex ma nixtiequx li l-kandidat ewlieni għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jibqa' imħasseb u perpless. U jekk ma jridx jibqa' mħasseb u perpless, l-eżerċizzju ta' due diligence li sar mill-Partit Nazzjonalista li fl-opinjoni tagħna huwa fażull u kif qal il-kollega superfiċjali għandu jkun ippubblikat. Dan kien eżerċizzju superfiċjali il għaliex ħeba u qiegħed jaħbi il-verità li iż-żewġ kontestanti għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista mhumiex idonei illi jokkupaw il-kariga ta' kap tal-partit li allura tkun kap tal-oppożizzjoni li tfisser illi hija kariga kostituzzjonali u dan minħabba il-kondotta fil-ħajja tagħhom fil-ħajja professjonali. Għalhekk in-nuqqas jew fin-nuqqas li jkun ippubblikat dan il-rapport ta' due diligence, aħna diġà għandna problemi serji fuq il-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista, però l-Partit Nazzjonalista issa li għamel dan l-eżerċizzju ma jistax jibqa' jittieħed bis-serjetà meta jitkellem fuq it-tmexxija, meta jitkellem fuq il-governanza tajba u dawn il-buzzwords illi irnexxilhom jiddaħlu fil-vokabularju Malti għaliex dawn il-kliem intesew mill-vokabularju Malti għal ħafna snin, mhux għax kien hawn il-governanza tajba, imma għaliex kienu jaħbu dawn l-affarijiet. Qed juru faċċata il-kera tal-Partit Nazzjonalista. Jagħmlu eżerċizzju ta' due diligence biex juru suppost standards, imma fil-fatt jaħbu fatti illi l-standards ikomplu jniżluhom l-isfel minn flok jolluhom il-fuq kif jixtiequ jew jgħidu, aħjar ngħidu hekk jew aħjar jgħidu li jixtiequ iż-żewġ kontestanti. U hemm diversi tħares minn fejn tħares il-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista llum hija dik illi hi. Wara li tilfu l-elezzjoni ġenerali ta' 3 snin ilu dawn ħattru kap ġdid
għamlu il għaliex kien l-ewwel kap illi kien intażel mit-tesserati, u mbagħad mal-ewwel il għaliex it-tesserati ma eleġġewx lill-kandidat tal-establishment tal-PN bdew il-problemi mill-ewwel u waslu biex qegħdin fl-istadju illi qegħdin illum fejn se jkun hemm elezzjoni għal kap ġdid f'anqas minn 3 snin wara illi diġà saret oħra. U l-ewwel rridu lil Claudio Grech biex isir kap ma besqilhom mis-sunnara, imbagħad marru għand il-President George Vella blisem u qalulu li jridu lil Teris Commodini Kakija u ebluha illi se ssir il-kap ta' l-oppożizzjoni biex issa spiċċaw ħarġu lil Bernard Grech u dan f'temp ta' ftit jiem jew ħanejdu hekk ta' ftit ġimgħat. U kif tista' toħodhom bis-serjetà? Meta l-ewwel qalu illi il-kap tal-oppożizzjoni attwali Adrian Delija mhuwiex persuna idonea biex jmexxi l-partit għaliex għandu anke ħafna problemi anke ta' natura finanzjarja. Biex issa ikkwalifika biex ikun jista' jikkontesta din l-elezzjoni. Ġifieri il-rapport ta' due diligence li sar qed jwaqqa' il-kritika kollha illi saret min-naħa ta' dawk li jridu ineħħu lill-kariga ta' kap u biżejjed biex ikun jista' jikkontesta u għalhekk issodisfa bl-elezzjoni tal-kap, il-qasma fil-Partit Nazzjonalista dik li hi u dan jidher evidenti ħafna minn kif iż-żewġ kandidati ewlenin qed iġibu ruhom kif se naraw f'dan il-filmat. Ma jistax ikun inti l-grupp parlamentari tiegħek jagħmel ġimgħat ma jiltaqax kif sfortunatament kien qed jiġri matul tal-aħħar 3 snin u allura bil-fors imbagħad sfortunatament jinħolqu anke jekk ma toġobnix numru ta' persuni illi aħna jew intom jew hemm barra isejħulhom klikek qiegħed nirrealizza u qiegħed niltaqa' ma' numru ta' diffikultajiet man-nies u nirrealizza illi l-organizzazzjoni, l-organi tal-partit bħalissa mhumiex qed jiffunzjonaw kif suppost. Mhux hekk ikun hemm 4 min-nies illi jiddeċiedu illi jridu jażlu huma min ikun il-kap tal-partit, għax hekk ma jaħdimx partit. Jiena qatt ma nittradixxi kap tiegħi. Qatt imdorri minn tfuliti ma mmur kontra dak li kun qed imexxi l-organizzazzjoni li jien qed ngħid illi nħobb. Hemmhekk għandna xhieda taż-żewġ kontestanti illi tista' tgħid ma jaqblu assolutament fuq xejn. Lanqas qablu fuq sensiela ta' programmi tar-radio u tat-television. Spiċċajna b'oppożizzjoni li filli tgħidilna illi għandna nżommu l-immigranti fuq vapur il-barra mixtut Maltin u filli tattakka lill-gvern tal jagħmel hekk. Għandna oppożizzjoni li nofsa toħroġ tfaħħar l-appointment ta' Dr. Victoria Buttigieg bħala Avukat Ġenerali u n-nofs liħor toħroġ tattakka bl-aktar mod vili. Partit Nazzjonalista illi għandu żewġ għaqdiet taż-żgħażagħ naħseb imkien fl-Ewropa ma ssir uniċi f'dak is-sens. Parti mill-PN illi huwa ta' naħa u parti mill-PN illi huwa ta' naħa l-oħra spiċċajna b'oppożizzjoni illi l-kap tagħha stess jgħid kif anke smajna illi 4 min-nies iridu jiddettaw id-deċiżjonijiet kollha tal-partit. U għalhekk huwa partit fi klieghom stess li ma jirrispettax id-demokrazija. Issa jekk daw lanqas biss jistgħu jaqblu bejniethom fuq li ċken ħaġa fuq kif jagħmlu l-programmi tar-radio u t-television. Kif jistgħu jaqblu fuq affarijiet aktar serji. Kif jista' l-poplu Malti jarahom bħala gvern alternattiv. Kif jista' l-poplu Malti qatt jafdhom bil-futur tiegħu. U dina mhix kif qal Adrian Delija meta ma ftemux fuq it-television, fuq xi programmi għandu jagħmlu għax tilef anke l-kontroll il-kap tal-oppożizzjoni fuq il-medja tal-partit tiegħu stess. Qal li din ġurnata sewda għall-Partit Nazzjonalista illa li xtilef id-dritt illi jindirizza lill-partitarji. Allura
għal-pajjiż fejn tidħol l-oppożizzjoni dinja era sewda, dan huwa perjodu sħiħ ta' swidija u il-Partit Nazzjonalista qiegħed jitlef il-kredibilità illi għandu. U l-problemi mhumiex se jissolvew meta jinħatar kap ġdid. Huwa partit illi huwa bla viżjoni u li m'għandu ebda kredenzjali li jmexxi l-pajjiż la fil-preżent u lanqas fil-futur. Nirringrazzjakom, jekk hawn xi mistoqsijiet issa nistgħu nagħduhom.